Ministru, qed tiġi akkużat li kdibt. Ammur Ivan. Importat weġibna n-naġiban nsaqsuk, Ministru. Li kolli nattettu fil-parlament. Għaliex feċ il-verità, Ministru. Il-verità qed Ivan jien. U inti taf li qed il-verità u l-poplu jaf li. Inti kellimtu l-xitan? Il-verità ta' kollha Ivan. Il-verità kollha qed Ivan. Jiena. Ivan. Il-verità qiegħed ngħid Ivan. Jiena ċempilt duty manager kif taf inti. Hija fuq it-telefon. Duty manager. Duty manager baġġew jitkellem. Lilu kellim? Jiena tkollu tini ċans Ivan ma għastati ċans. Li maġġel għal-vapur. Tivvintaw xi storja oħra. Istajna xej, Ministru. Tivvintaw storja Ivan. Inti ċempiltlu duty manager Teddy Patch? Duty manager abduni miegħu. Teddy Patch? U ma rridx jikellemni x'ħadd ma kellemnix. Ma rridx kelmek. Ma kellemni ħadd fuq it-telefon. Inti l-ewwel qed li kelmek kif qed tgħid li ma kelmek? Tini ċans, għastatuni ċans. Iwa Ivan, iwa dimmijiex. Dimmijiex. Qed ngħidlek ara. Kienna ġimgħa ngħidulek. Qed ngħidlek ara, għana ngħidlek ġara Ivan. L-ewwel jiena kien hemm minnu in-charge hemmhekk bis-serjetà qiegħed ngħidlek u bis-sinċerità kollha. Qedlu minnu in-charge għalli duty manager tal-ordni biex il-vapur ma jaqbil ħadd. Qedlu mela tista' tagħmilni ma' duty manager u tħall fil-kamra biex dan li ju jċempel li duty manager. Għamilt ħin JJ duty manager u duty manager jaħsra ma ġiex. U bit-telefon on. Fl-istess ħin jiena ħriġt barra u ċempilt il-dan borċ u għet li taf xi ħaġa għaliex il-vapur ma biex nies għax dan kien next in line wara duty manager għalli ma nafx għaliex jien min ix-xogħol. Għarġajt ħart fejn dal-persuna responsabbli ħasra ċirkewa u għarġajt għettu qabbatni ma' duty manager, imbagġaw wieħed fuq il-telefon u għalli hello. Għettu d taf għaliex il-vapur ma biex nies, għettu però għettu għettelaq ħalleħ jitlaq u din semaw n-nies u ġibux lura dak kollu li ġaravan. U di għedajdu bis-senċerità kollha, m'għandix naħbi u hemm minni bis-senċerità kollha, dak li ġara l-affarijiet kollha. Jiġifieri inti kellimtu duty manager jew le, jew ma tafx il min kellimt. Jiena kif jista' jgħid dak il-bniedem li kien in-charge hemmhekk. Min hu ma dan? Dak li tista' tafu minnu, kien ħassa hemmhekk iċ-ċirkewa. Teddy Patch qed tajt? Mhux Teddy Patch. Teddy ma Patch ħassa kien duty manager għax aħjar taraw l-affarijiet sewwa. Mela fejn sospendejtu il-Teddy Patch? Il-Teddy Patch ma sospendejt il-ħadd għax mhux ir-rol tiegħi nissospendi nies. Teddy Patch ma kienx iċ-ċirkewa għax aħna biex nifrankaw l-overtime tajna l-ordni illi ċirkewa ma jibqgħux iktar duty managers bil-lejl imma duty managers jaħdmu fl-imġar. Teddy Patch kien allura l-imġar, kien hemm persuna inkarigata mis-servizz tgħidix minnu però jistgħu. Ma tafx il min kellimt? Naf il min kellimt wieħed hekk mis-ser żbaljat minn San Lawrenz dan. Ma x'ismu? Issa ma nafx ismu tant ma nafx ismu, però wieħed tista' tiċċekkjaw il-veru kellimtu. Da duty manager? Le ta' taħt il-persuna li kienet iċċerkewa minn flok id-duty manager u qabbadni ħasra għalhekk Evan. Aħna qed nistaqsu. You are making mountains out of molehills. U qabbadni ma ċirkewa, għasna fin-number jien ta' telefon ta' ċirkewa. Inti ma tkellimx mal-duty manager? X'inhu, le, diġà spjegajt ruħi, dan f'xin qabbadni ma' duty manager. JJ u duty manager qatt ma ġeħ. Fl-istess ħin fil-frattemp li kien bit-telefon, mhux bil-mobile tiegħi, issa tista' tiċċekkjaw il-mobile tiegħi, għax improvajt diġà. Tista' tiċċekkjaw it-telefon tiegħu taru x'veru jew le. Tista' tiċċekkjaw it-telefons. Aħna nistgħu niċċekkjaw it-telefons, Ministru. Jien nagħtik permess, iċċekkjaw il-mobile tiegħi u l-gowżow channel naħseb jiena tgħidu iċ-chairman jdikom permess biex tiċċekkjaw sarix telefonat. Paċenzja peress li maġġel. Inti ġifieri ma kellimx il-Teddy Patch. Jiena ċempilt. Ma kellemni ħadd, triġ barra kellimt il-borċ. Għet inti taf xi ħaġa għaliex il-vapur mar vojt għax kien hemm. Forsi il-kanvażer tiegħek. Le mu kanvażer xejn, dan inti qed tgħidu Ivan. Dan qatt ma ġev attivitajiet tiegħi, qatt ma der miegħi, qatt ma ħabbat bibin miegħi. Ma daqqa li dejjem iċċempel lilu. Inċempel jiena qed tifhem lilu għax hu jkun hemmhekk biex jgħid il-ħinijiet, għax il-ħinijiet ma jiftakarhomx tat-timetable. Ġifier ħalli nagħlqu għadi, inti il-Teddy Patch, inti il-Teddy Patch qatt ma kellibtu. Le, però mbagħad kien wieħed x'inġi għallaw ġie dan li kien hemmhekk. Ma tafx minnu dan. Għalli hello, u f'dak il-ħin jiena tisma' għandek ir-raġuni għaliex il-vapur telaq vojt, qed tifhem. U fl-istess ħin jiena, fl-istess ħin, u dan semmaw in-nies li kien hemm barra. Qedlu għax kon naf li ġiġi xi każ tal-avukat Grek, qedlu però li telaq ħalleħ jitlaq, ġibux lura, din hija l-verità sagrosanta. Ma allura il-Teddy Patch
li l-Gozo Channel qalet li inti kellimtu. Ma Teddy Baċ ukoll għamil statement imbagħad. Illi qal li ċempillu wieħed miċ-ċirkewa. Għam statement. Mhux inti? Min ċempel iktar, jien bil-forsi tinċempel. Allora kif qed tgħid li ma ċempiltlu xi saqtek ċempiltlu? Inti qiegħed ħawad l-affarijiet, jien ċempilt wieħed illi fil-bidu ma kellemni xejn. Imbagħad qalli hello u jien dak li mettux inti x'Teddy Baċ, jien issupponejt li huwa Teddy Baċ. Imma ma kienx hu qed tgħid. Ma nafx. Ana ma tafx min kellim. Kien qed jismani b'xejn qalli hello u jien saqsejtu isma' il-vapur tista' tagħti raġuni, jien raġuni bistab ta' għaliex. Għaliex issospendejtu il Teddy Baċ. X'inhu medik kompetenza tiegħi. Minti fuq it-telefon lilna li Times qed tinna ħadd issospendih. Għax inti hawnhekk mhux li kellemt. Bifer, sa. Kellimt il-kollega tiegħi u kwotatek u qaltlek li ħadd issospendih. Qedlu jiena. Qedtila. Iwa jimporta tagħtini ċans, ma qasta tuni ċans ħasra. Tuni ċans. Jiena qedtila jiena ma nistax jkun li nara nies. Iċ-ċirkew għal xejn. Da jista' jkun hemm nies kif qedtilhom, waru x'hekk qedtilhom. Għandhom anzjani d-dar. Ridu l-pillolija u xi ħaġa li dawna jqogħdu hemmhekk għal xejn. Vapur talaq vojt. Qed min dawn l-affarijiet ma nippermettihomx. Ma jistax kun tippermettihom. Qedtila hekk dan hemm xi ħadd responsabbli. Jett tifhem illi kien ħati illi l-vapur talaq vojt għandu jiġi sospiż. X'taħseb inti mettilix il-Arjadni massa issa nissospendih. Le jien qedtila iwa hekk hu ħati xi ħadd ħati hekk jiġi sospiż mena le. Għandek talba, Ministru, jiena mhux il-Ministru. Ministru, għandek talba ta' riżenja x'tirrispend fuqha. Jiena nirriżenja kif ikolli għaliex nirriżenja. Jiena m'għamil xejn li b'xi mod nista' nirriżenja skont liġi Public Administration Act. Jien nista' nkellem kull persuna li taqa' taħti, jien l-unika ħaġa li rrid u tlabt għaliex in-nies li kien hemm u mhux veru ma kien hemm ħadd. L-ewwel jiena wasalt it-tielet wieħed. Kont it-tielet wieħed. Kont ipparkjat hemmhekk fil-kju. Warajja ġew 25 karozza oħra għax imbagħad xintellew fuq il-vapur jien għaddejthom kollha u jien tlajt l-aħħar wieħed fuq il-vapur. Kollha kienu qed jgergru ħafna ta' kif jista' jkun li l-Gozo Channel joħroġ biex niċċaraw dal-affar biex joħroġ vojt. U jien rrid dawk in-nies li għandhom kull dritt bħala ċittadini li jintom tispjegalhom li dan għaliex il-vapur telaq vojt. Il-raġuni għaliex il-vapur telaq vojt. Biex jien imur ngħidu nisma' il-vapur telaq vojt għaliex rid jiddokkja fid-doktri hekk hemm din poliziferu ma nafx. U dan kellu raġuni jmur, imma spjegazzjoni rid nagħti. Mela kellu raġuni il-vapur imur vojt għax dejjem kien isir. Ma nafx jiena, ma kontx naf jiena. Qas dak il-ma taw li xi kieku dak il-ħin, dak li kien hemmhekk. U nġiblek ismu min kien. Għalli jisma' il-vapur mar vojt għaliex irid jagħmel docking fit-tri. Jien kont naċċetta. Ma taħħat ma qalli li. U dik li jiena biss Ivan fimtni. Niċċaraw l-affarijiet. Inti li duty manager ma ċempiltlux u ma ċempilti xi ħadd li kelmek ma tafx minnu. Jiena duty manager kont qiegħdin ċempillu u kien qegħdin jgħidu lilu. Imbagħad min kien hemm qalli ġej. U jinnetlu hello, għalli hello, għaddu tista' tagħtini raġuni għaliex il-vapur telaq vojt, għax intkom l-ewwel qegħdin tgħidu l ma kontx fil-kju. Qegħdin tgħidu li jiena ġejt kwarta tard li mhu veru xejn, issa qegħdin tgħidu ma ċempilx il-duty manager jien l-unika ħaġa li rrid nagħmel u naħseb kif għamilt jien kont tagħmel int l-istess. Raġuni sempliċi ta' biex jien dawk in-nies li kien hemm hemmhekk. Ngħidilhom isma' il-vapur telaq vojt għaliex rid jmur jagħmel docking fit-tri. Ġifri il-vapur għamel sew li telaq hekk għax kien il-policy. Jien m'iniex iċ-chairman. Ma nafx policy huma, sempliċement trid nagħti sodisfazzjon il-persuni li għandhom kull dritt. Naħseb għandhom kull dritt jiena il-passiġġieri jkollhom sodisfazzjon għaliex jitlaq vojt. Ivan, tara vapur dieħel, tkun tistenna fil-kju. Jidħol jibattal in-nies kollha li jkunu ġew minn Għawdex, f'daqqa waħda il-gate ma tinfetaħx. Jitella r-rampa u jimmullur. Inti xi tgħid Ivan? Jiena Ministru ma nasibx li inti għamil xi ħaġa bil-ħażen, imma hemm ħafna tawwiċ ta' verità f'dil ħaġa. Jien il-verità qiegħed ngħid. Il-Gozo Channel qalet il-verità. Imma jien il-Gozo Channel Ivan, jiena. Mhux inti responsabbli. Ejja, ma jien responsabbli jekk xi ħadd fil-Gozo Channel ma qalx issewwa jiena ma ntħallx. Tinvestiga jekk qalu x'issewwa. Jien ma ntħallx fil-Gozo Channel. Mhux il-kompetu tiegħi li ndaħħal fil-Gozo Channel dak li qed jiena u li għamilt jien naf. U jien responsabbli għal Emili. Jien fil-kuxjenza tiegħi. Jed ngħidlek bis-sinċerità ma għamil xi ħażin, l-unika ħaġa kif ħażin hija li jiena tlabt informazzjoni mill-Gozo Channel għaliex telaq vojt biex jiena dawk in-nies li kien hemm li bdew jgergru kontra l-amministrazzjoni nagħtihom risposta diċenti u tajba ġusta li għaliex il-vapur telaq vojt. U ħadd ma tajjir Ivan. L-aħħar domanda ħalli ma ntelfukx. Ġifri inti ma tafx il-min ta' duty manager. Jiena f'xi qaluli qabdek mal-xismu, mal-duty manager li jaqqasna fin-number tagħhom tal-Gozo Channel. Jiena
ma ġiex imbagħad. Kellimt il-borċ. Le, il-box mux dak il-ħin kellemtu, fil-bidu minn kien għassa mek, għalli il-duty manager tagħna instruzzjonijiet biex il-vapur jitlaq vojt. Għettu jimporta tagħmilni ma' duty manager. U kellimt il-xaħat. Uħrix bil-karozza, mort miegħu, ġo kamra li kienet fer karozza, edha naħa l-oħra. U ċempel l-għawx fejn, il-Gozo Channel. Laqas inti ma kellimtu duty manager? Le, u kelmu, u qabbadni miegħu fil-bidu oriġinarjament, u d-dalja telefon, u jien kemm inkellmu. Ministru, il-problemi il-Gozo Channel mhux hekk qed tajte? Gozo Channel Ivan. kwotatek lilek. Ivan, il-verità qiegħed ngħid jiena. U tista' staqsi dak il-bnieda fiex indan provi qabadni ma' duty manager, il-duty manager ma ġiex. Għajt fuq il-linja. Ġuru ġej, bdejt ngħidu ġej, jien biex nagħti spjegazzjoni l-oħrajn. Għax kollha kien qegħdin jirrabjaw. U d-duty imbagħad jiena bat it-telefon Ivan tiegħi il-mobile u ċempilt lil borċ, qedtu inti tista' tagħtini raġuni għaliex il-vapur mar vojt. Jett tifhem fl-istessin li ieħor ġejtek prisma. Taf li borċ ċempel il-kaptan? Le ma naf xejn daw, jien ma naf. Mhux inti qedlu. Jiena xejn, imbagħad jiena ġejt mart fejn dak il-bniedem kien iqabbadni. Qeltu qabbatni ma' duty manager, ġej għalli ġej. Imbagħad għalli ħa, tani it-telefon qed hello. Jett tifhem issa dan inni. L-aħħar ħaġa Ministru, ġifieri dat id-depaċ miskin, issospendew ħaj xejn. Jien ma nidħol fil-biċċa xogħol. Però jiena Inti responsabbli Ministru. jiena rajt l-statement li għamilt tad-dipaċ ma xarf. Fejn qal illi huwa dawwar il-vapur lura u li kienet prassi tal-kumpanija, jien ma nix ħadħol fiha il-biċċa xogħol, li kienet il-prassi tal-kumpanija illi jabbu lil kulħadd issa Tarek il-kumpanija għamlet xi ħaġa ħażina allura. X'inhu issa qed jsiru l-affarijiet, qed jsiru investigazzjoni, imma jiena bħal Anton Refalo, jien Evan bis-sinċerta kollha, jien ma għamilt xejn ħlief, provajt insaqsi, għaliex il-vapur tela, vojt mhux maħabba fija, ta' xin konna għotem kelli tfal miegħi kont qiegħed nilabbi miegħu magħhom, kont għaddi ġej mis-safar, fil-fatt qabel ma ġejna hemmhekk mort xtrajna l-ħobs għad tfal għal-għada tal-iskola, ġifi kellna żmien għax l-ajruplan tela qabel wasal Malta qabel, ġifieri jien ma kellix ħin, jista' jitqatem nilabbi tfal. Ma u fil-fatt jien l-aħħar wieħed li rkibt Ivan. Stennejt il-25 karozza kollha jitilgħu, u biex intaru 25 karozza biex n-tewadi. Tlajt jien l-axar wieħed fuq il-vapur, pero jiena bdejt Ivan najat, issa li telaq ħalleħ jimur, mux jiġi lura. U f'daqqa waħda Ivan, nara l-vapur ġej lura. Issa jien iktar minnek ma għamilx. U bis-sinċerita kollha, qudiem il-pubbliku Malti u għawċi. Problema li l-Gozo Channel mhix qed tajtek Ministru. X'għamilt jien nista' ngħid nerġa'. Issa kemm xi ħadd fil-Gozo Channel mhux jgħid il-verità. Affarijiet jew responsabilità. U hemm persuna sospiża intortament allura. Eva mhux jiena qed tifel biċċa xogħol, jien naf x'għamilt jiena, però x'ġara hemmhekk, x'telefonati għaddew. Ma nafx bihom, Eva jien sempliċement domanda narġa' ngħidlek għasa. Qed nkun naf waħda mistoqsija. Għaliex il-vapur tal vojt dik iku dawn ta' raġuni ġusta. Bħalma wara sirt naf. Askon naf dil. Tawilek issa li jekk kiddem jagħmel dejjem. Le, issa qegħdin jidrek għamel, però l-operation manager George Borch illi lu hemm żmien fil-Gozo Channel qabel ma tħallna ġifieri qal illi l-policy tal-kumpanija hija illi mis-sentejn qabel kienet illi l-vapur ma jħalli l-ħadd miktub hemm l-emails tiegħu ma jħalli l-ħadd l-art. Qiegħed jgħidu jien ma nafx, ma jħalli ma golx fil-Gozo, ma jħalli l-ħadd l-art. U li kull duty manager kien jaf din il-policy tal-kumpanija savan, tgħidlix. Aħna tlabni għal-Ministru il-policy u qatt ma tawidna. Jien għandi l-emails. Tista' tihomna? Nibatomlok, nipprobettilek nibatomlok. Imma jien issa ma nafx mi qiegħed jgħid il-verità Evan. Jiena l-ħaruf tas-sakrifiċċju f'din biċċa xogħol.